Ġew imħabbra żewġ skemi għal dawk il-persuni li għandhom ir-residenza primarja tagħhom mibnija fuq art bi qbiela jew b'ċens agrikolu sabiex isiru sidin tal-art. L-Awtorità tal-Artijiet ħabbret li se jinħarġu żewġ avviżi legali li mistennija jirregolarizzaw dawn il-każijiet. L-ewwel skema tapplika għal dawk li għandhom it-titolu ta' qbiela fejn ser jingħataw iċ-ċans li jsiru sidin tal-art fejn hemm il-bini tar-residenza. Għal dawk li għandhom ċens agrikolu u japplikaw għal din l-iskema, iċ-ċens ser jinbidel għal ċens residenzjali. Dawn l-iskemi ser jitlu fis-seħħ permezz ta' proġett pilota li ser jibbenefikaw minnu madwar 30 familja fiż-żona ta' Salvatur fir-Rabat. Dan biex wara b'mod gradwali dawn l-iskemi jinfetħu għal residenti f'postijiet oħra bħal tal-Landrijiet, il-Baħrija u Ħaddingli sakemm eventwalment l-iskemi jkopru lil pajjiż kollu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, Robert Vella, spjega kif ser ikunu qed jaħdmu dawn l-iskemi b'rati favorevoli għar-residenti. Trid ikollok bil-fors il-permess tal-bini u tkun ir-residenza tiegħek. Issa ħanatu l-opportunità li jsir xiri dirett b'rati ferm tajbin u l-istess rati tista' wkoll jinqalbu f'ċens perpetwu li jinfeda minn tal-inqas fi 15-il sena. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri stqar kif dawn il-każijiet imorru lura għal 20 ta' snin u nħolqu minħabba anomaliji fil-liġi li tul is-snin qatt ma ġew indirizzati. Għalhekk din l-iskema ħankun qed nagħtu serħan il-moħħ u dak li forsi ma kellhomx il-kuraġġ jindirizzaw għal dawn l-aħħar 40-50 sena dan il-Gvern qiegħed jindirizza wkoll din il-problema b'din l-iskema.